L-Għaqda Nazzjonali tal-Pensjonanti qed titlob li jkun assigurat ħul adekwat għall-anzjani f'pajjiżna. Dan intqal wara li saret il-laqgħa ġenerali annwali għall-membri tagħha fil-25 ta' Marzu li għadda. L-inkwiet dwar it-dħul għall-anzjani ilu jinħass xhur sħaħ, speċjalment biż-żieda fil-prezz ta' prodotti bażiċi li qed ħalli l-effett tagħha kif konfermat mill-NSO. Għaldaqstant l-Għaqda tal-Pensjonanti qed titlob li l-pensjoni minima nazzjonali tkompli tiżdied sabiex persuni l fuq minn 65 sena ma jibqgħux f'riskju ta' faqar. Dan ikun mezz biex jgħin lill-anzjani laħqu mal-ħajja u mażżied enormi fil-prezzijiet. U hekk kif għadha qed tippersisti l-problema tal-mediċini out of stock u l-lista twila ta' stennija għall-operazzjonijiet fl-isptar huma talbu sabiex l-anzjani jkollhom kura tas-saħħa ta' kwalità fil-ħin u li tkun affordabbli flimkien ma' aċċess għal mediċini li huma neċessarji għal saħħithom, partikolarment mediċini li jkunu għal persuni l fuq minn 65 sena. L-Għaqda tal-Pensjonanti talbet ukoll li jkun ikkunsidrat li tiġi riveduta s-sistema attwali ta' ħruġ ta' kontijiet tad-dawl l-ilma bi proposta li jkun hemm skont fuq il-kontijiet tal-persuni il fuq minn 60 sena.